Il-fatturat industrijali aġġustat bil-jiem tax-xogħol matul it-tieni kwart tal-2023 żdied bi 13.6% meta mqabbel mal-istess tliet xhur tas-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifri uffiċjali ġew ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wara kif iżidiet imqabbla mal-istess perjodu fl-2022 deru fl-oġġetti tal-konsum, oġġetti kapitali u fl-oġġetti intermedjali filwaqt li ġew irreġistrati tnaqqis minimu ta' 1% fl-enerġija. L-istess ċifri wrew li meta mqabbel mat-tieni kwart tal-2022 l-tampjiki industrijali żdiedu bi 2.1%. In-numru ta' sigħat maħduma fl-industrija u l-pagi u s-salarji gross aġġustati bil-jiem tax-xogħol żdiedu b'1.2% u bi 8.4% rispettivament. Fit-tieni kwart tal-2023 il-fatturat industrijali aġġustat għall-effetti tal-istaġun żdiedu bi 2.7% fuq it-tliet xhur ta' qabel. Kienu reġistrati żidiet fil-gruppamenti industrijali ewlenin kollha. L-ola żieda fit-tieni kwart imqabbla mal-ewwel kwart tal-2023 deret fl-oġġetti tal-konsum 7.4%. Wara kien hemm iż-żieda fl-enerġija ta' 2.1%, fl-oġġetti kapitali bi 2% u fl-oġġetti intermedjari b'0.8%.